Il-leaks miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista dwar il-Ministeru ta' Clifton Grima ħolqu sitwazzjoni tbaqbaq sew fil-qalba tal-Labor bil-klikek varji jispiċċaw iduru għal xulxin. Fil-fatt ir-recordings tal-ex Chief of Staff ta' Clifton Grima Ryan Borch tefgħu lil Partit Laburista f'inkwit kbir tant illi ħadd ma jista' jifhem kif waslu għand Net News u kif l-ex Chief of Staff spiċċa jiddikjara li l-Ministru Clifton Grima mhux postu li jkun Ministru. Jiena ħanajlek dak jekk mhux qed tinduna li għandu problemi madwaru, bir-rispett kollu ta' mhux postu ta'. Illum nirraġuna hekk. Għax ifhimni, jekk inti fl-edukazzjoni fil-Ministeru m'għandekx wieħed gradwat fis-segretarjat wieħed ta' you are it's a recipe for disaster. Nofs nies ma tassibhomx lem. Xemma qed tmur ngħid nara ssib xi nies, ara qoddhom, ara kemm xulxin ruħ hemmhekk. Għandek ġibu b'staf l-qasa fikteb. Miskin raġel sew ta' mhux għandek mhux raġel sew. Ma Clifton ma rridx nies kwalifikati, nies jgħidu lu jiva kollox. Ir-rabja kibret fl-aħħar sigħat minħabba l-fatt li kritika lejn il-Ministru tal-Edukazzjoni ġejja minn persuna li għadu sal-lum kunsillier f'taslima f'isem il-Labor. Fuq quddiem-nett tal-attakk indirizzati lejn Ryan Borch kien hemm l-esponent laburista Karl Stanju Navarra illi nfexx f'attakk preċedent fuq dan il-kunsillier laburista, tant illi wasal biex qallu li l-Ministru għamel sew li keċċieħ. Stanju Navarra attakka anke lit-Times għaliex ġabet din l-istorja, dan fil-waqt li saħansitra ċempel direttament lill kunsillier laburista biex ikellmu fuq dawk li ddeskriva bħala affarijiet sensittivi.